Insennukom ħbib u nilqakom għal dana ir-raba program fil-fatt qegħdin fir-raba jum minn 50 minfakkarkom li qed nagħmlu ħsieb mill-iskrittura kuljum matul dan il-50 jum, 50 jum li Alla għalilna biex noddu, Alla għalilna żommu 7 ġimgħat ta' 7 ijiem il-waħda, allura 7 għal 7 jiġu 49, ibdew għoddu mill-għada tal-festa tal-ħobsasmu u il-50 ġurnata tkun il-festa ta' Pentekoste. U dak li qed nagħmlu aħna kuljum qed irresqu ħsieb ta' l-iskrittura x'l-iskop mhux li timmarka l-kalendarju, imma li kuljum tal-laqqas taħseb ftit biex tkun qiegħed tal-laqqas segwi tot dan il-perjodu sa kemm jasal Pentekoste. U l-iskrittura li għandi għalikom illum ġejja minn ktieb ta' l-Imħalfin, Ktib tal-Imħalfin, kapitlu 7 minn versi 2 sa 7. Ħanaqraħonkom hawnhekk ħanaqraw fuq l-istorja fejn Gideon kien sejjer għall-gwerra u kien sejħu 130,000 soldat. U l-mulej qal lil Gideon, għandek nies wisq miegħek biex nerħil il-Midjanin f'idejhom, Iżrael jibda jiftaħar minn fuq u jgħid idi salvatni. Għalhekk issa kellem in-nies u x'għandha li jisimgħu jgħidilhom, min jibżaw jitwerwer jerġa' lura. U reġgħu lura mill-kotra 22,000 u baqa' 10,000 ruħ. U l-mulej reġa' qal lil Gideon fadal wisq nies, niżżlu ħdej l-ilma u hemm nagħmillek l-għażla. U l-min ngħidlek dan jiġi miegħek, dan jiġi miegħek u l-kull min ngħidlek. Dan ma jiġix miegħek, dan ma jiġix miegħek. U nissel in-nies ħdejn l-ilma l-mulej qal lil Gideon kull min jilaq l-ilma bil-sielu bħalma jagħmlu l-klieb qiegħdu għalih u kull min jinżel għall-kub tiegħek biex jixrob qiegħdu għalih. U rat ta' dawk li laqgħu l-ilma minn idejhom ma' fomhom kienu ta' 300 ruħ u l-bqija tan-nies niżlu għall-kub tiegħhom jixorbu l-ilma. U l-mulej qal lil Gideon, bi-300 raġel li laqgħu l-ilma jien insalvakom u nilħi l-Midjanin f'idejk. U n-nies l-oħra kulħadd imur f'postu. Rakkont interessanti ħafna, il-messaġġ wara din l-istorja huwa interessanti wkoll. Il-ħsieb tagħna għallum huwa li ma nċedux għall-biża'. Qed naraw hekk il-Gideon mar b'armata ta' 30,000 u il-mulej kien qed jgħidu li isma' bi 30,000 kien se jirbaħ fil-fatt jekk nerġgħu naqraw il-vers. Alla qed jgħidlu għandek wisq nies miegħek biex nerħi l-Midjanin f'idejhom, iżda Iżrael jibda jiftaħar minn fuq u jgħid idi salvatni, ġifieri r-rebħa kienet hemm bi 30,000, imma Alla qallu jekk ħadd irbaħ bi 30,000, in-nies ħajgħidu li bis-saħħa tagħhom rebħu għall-gwerra u niżżelhom għal 300 ruħ. Nistgħu nimmaġinaw Gideon kif kien qed iħossu għalkemm ma ninsewx li Gideon kien wieħed minn dawk il-ftit fil-fatt kienu sempliċement Gideon u Ġoswe illi kellhom verament fidi f'dak li Alla kien jgħidilhom. U hawnhekk qed naraw sitwazzjoni allura fejn minn 32,000 issa niżlu għal 300. Imma qed naraw li Gideon ma jaqtax qalbu. Xi ħaġa li tiġri ħafna fost ħafna kredenti, meta jiġu f'sitwazzjonijiet diffiċli jaqtaw qalbhom speċjalment fejn jkun hemm id-dubji u l-biża'. Ma ninsewx li d-dubji iwasluna biex nagħmlu ħafna affarijiet li Alla ma jogħġbunix. Ma ninsewx meta Jaxua lil Pietru qallu x-xitan qed jitlob li jarblek qallu mejna qed nitlob għalik biex inti teqpa' sod. Jaxua kien qed jirreferu għal wara ċaħda wara li Pietru ċaħdu 3 darbiet, fil-fatt Pietru x'għamel ma minx bħal Ġuda ma marx Alla iddispjaċih. U Alla Jaxua ħafillu. Ejja ħankomplu għal-punt tal-istorja imma li qed ngħidu li ma rridux inċedu meta jkollna id-dubji u meta jkollna l-biża'. Għaliex dan juri nuqqas ta' fidi lejn Alla. U allura ħafna jaraw kif jagħmlu biex akkost kollox għax m'għandhomx fidi li Alla jista' joħroġu minn dik is-sitwazzjoni, għax ma jemmnux li Alla kapaċi joħroġhom rebbiħin minn dak li huma għaddejjin minnu x'jagħmlu. Jippruvaw isolvu is-sitwazzjoni, il-kundizzjoni li għaddejjin minnha
kif jaħsbu huma li huwa tajjeb. U jista' jkun li inti tirbaħ dik is-sitwazzjoni, imma meta inti tirbaħ dik is-sitwazzjoni tgħid qed tara mela mnalla għamiltek u mnalla għamiltek. Imma dik is-sitwazzjoni tista' tkun mhux is-sitwazzjoni li Alla ridek tuża biex issolvi dik il-problema. Jista' jkun li Alla kien se juża s-sitwazzjoni tiegħek pereżempju biex ċertu nies jersqu lejh. U inti għamilt ta' rasek solvejta kif dellek inti mhux kif qed jgħidlek il-mulej u għaldaqstant intilef dak iċ-ċans li dik il-persuna li forsi kienet se tarak u taf falla minħabba fik issa dik il-persuna tilfed dak iċ-ċans. U naraw fil-fatt ħafna jippruvaw isolvu s-sitwazzjonijiet kif jaħsbu huma. Fil-fatt dinha tista' tiġi wkoll interpretata bħala arroganza. Nuqqas ta' fidi hija arroganza għaliex il-fidi veru titlob li nafdaw mhux fina infusna, imma li nafdaw f'Alla. Żgur li ħafna minnkom għandkom stejjer li kontu ħadamlu xi ħaġa, ħassejtu fl-ispirtu tagħkom xi ħadd jgħidilkom biex tagħmlu xi ħaġa differenti għamiltuha u xorta ħriġtu rebbieħin f'dik is-sitwazzjoni li kontu għaddejjin minnha. Irridu nifhmu li l-ħelsien veru jiġi meta nħallu fidejn Alla u naċċettaw li niddependu fuqu. Aħna għandna tendenza li ngħidu llum għax nemmnu fiha xu aħna ħelsin. Imma inti verament ħieles meta tafda f'Alla. Sakemm inti l-Alla m'intix tafdah, Alla mhux jieħu gosbik, għaliex anki Pietru Pawlu l-Apostlu jgħidilna di, Pawlu l-Apostlu jgħidilna li Alla qed ifittex dawk li għandhom il-fidi. U l-fidi tiġi bismieħ tal-kelma ta' Alla. U meta allura nisimgħu l-Alla jagħmel il-wediet magħna fil-Bibja mal-poplu tiegħu, meta ngħid magħna ġifieri mal-poplu tiegħu, irridu nemmnu li dak li Alla qed jgħid Alla jagħmlu. U għalhekk irridu nafdaw totalment fih. Fil-fatt Gideon kellu 30,000 soldat. U li Alla bat ħafna minnhom lura minn 30,000 jew 32,000 spiċċaw 300. Kien hemm fil-fatt 10,000 li ma beżawx mill-Midjanin, din interessanti. Kien hemm ħafna li kienu qegħdin hemm mal-gwerra ma kienu mwerrin kienu mbeżżajn. U Alla qalu l-Gideon isma' dawk li huma mbeżżajn imwerrin ibagħthom lura. U bagħthom lura u minn dak 30,000 fadal 10,000. Minn dawn l-10,000 Alla għażel biss 300. Prattikament x'qed ngħidu. Persentaġġ wieħed mill-armata kollha li Gideon kellu. Gideon kellu armata ta' 30,000 imma Alla qallu ħnużaw biss 300 għal din il-gwerra. Persentaġġ wieħed tal-armata kollha. Għaliex għamel hekk Alla? Alla għamel hekk fil-fatt ir-risposta ta' din mistoqsija diġà rajniha fil-tib tal-Imħalfin kapitlu 7 fejn vers 2 fejn Alla qed jgħidu għandek wisq nies biex nerħel il-Midjanin f'idejhom. Iżrael jibda jiftaħar minn fuq u jgħid idi salvatni. U għalhekk nifhmu b'dak li qed jiġri f'dina l-istorja li meta Alla jażel u jelimina ikun qed iwassal għas-salvazzjoni. Meta Alla jelimina l-pjan tiegħek u jgħidlek biex tagħmel il-pjan tiegħu lilek ikun qed iwasslek għas-salvazzjoni. Għaliex? Għax is-sinti qed turi fidi sħiħa f'Alla. U dan huwa dak li Alla jrid, fidi fih mill-poplu tiegħu. Meta aħna nfittxu verament wiċċ u naraw u xi jrid li nagħmlu u mhux dak li rridu, aħna din twassal għal ħelsien totali fina. Hemm differenza kif issolvi ċertu sitwazzjonijiet inti għal mod kif jgħidlek Alla. Llum qed naraw pereżempju għal min jinteressax qed jiġri fid-dinja f'dan l-aħħar żminijiet li qed ngħixu, naraw ħafna politikanti madwar id-dinja kollha kulħadd speċi bully pajjiż bully fuq ieħor. U kulħadd jgħiddek għandek pereżempju presidenti u prim ministri madwar id-dinja li ċanfru il-ġurnalisti li jiġu kontrihom u daw l-affarijiet. Allura x'ikun qed jiġri hawn?
ikunu qed issolvu l-problemi daw in-nies bil-mod kif jaħsbu huma. Billi issamru lil ħadd ieħor, billi isawtu lil ħadd ieħor, billi jagħmlu sarima ma' ħadd ieħor. Ma Alla mhux qed jgħidilna biex nagħmlu hekk. Alla għandu soluzzjonijiet għas-sitwazzjonijiet tagħna u għall-kundizzjonijiet li ngħaddu minnhom u jekk aħna nafdaw fih, Alla lest li joħroġna rebbieħin. M'għandniex għalfejn nafġu u nimxu minn fuq in-nies, m'għandniex għalfejn nagħmlu ħsara lil ħadd ieħor biex noħorġu rebbieħin aħna, jekk nafdaw f'Alla naraw li bl-Ingliż nagħmluha win-win situation. Ħatirbaħ dejjem. Ħaterbaħ għax ħatoħroġ rebbieħ fis-sitwazzjoni u ħaterbaħ għax issa Alla għandu l-fiduċja fik għax inti għandek il-fiduċja fih. Dik xi ħaġa li Alla jrid li aħna jkollna dik il-fiduċja. Ħafna drabi n-nies jidħlu għall-gwerra meta qed ngħid għall-gwerra ġifieri sitwazzjonijiet fil-ħajja ta' għaliex ħafna huma dawk il-kredenti li għaddu minn affarijiet koroħ fil-ħajja, problemi kbar, speċjalment ta' mart. U allura kultant nidħlu għal dawn il-problemi aħna armati sa' snina għall-gwerra. Immaġinaw qisna l-armata ta' Gideon sejrin għall-gwerra, daqshekk hekk nidħlu għaliha sitwazzjoni. Issa min-naħa l-oħra, immaġina inti tiffaċċja din is-sitwazzjoni sempliċement jinnaf labes fidek. M'għandek l-ebda machine gun, l-ebda vleġġa, l-ebda kanun, l-ebda bomba, labes. Tgħidli xi jfieri, hekk ħassu Gideon. Gideon fillu kellu armata ta' 30,000, filli spiċċa bi 300, filli qed jara dik l-armata b'saħħitha biżżejjed li kapaċi jelbħor il-lagħdu filli f'daqqa waħda 300. Isek inti qiegħed quddiem armata u quddiemek flok għandek machine gun għandek lapes f'idejk. L-affari hija din illi kull ħaġa li niffaċċjaw, kull sitwazzjoni, kull problema li niltaqgħu magħha ma nirbħuhiex bis-saħħa tagħna. Imma nirbħuha għax Alla joħroġna minnha b'saħħitna. Fil-fatt, għal-kontrarju ta' dak li ħafna jaħsbu, meta niffaċċjaw problema, meta niffaċċjaw sitwazzjoni, kull ma rridu nużaw minn tagħna persentaġġ wieħed minn dak kollu li aħna naħsbu li nistgħu nagħmlu. Il-kumplament ħalluh f'idejn Alla l-Missien. Il-kumplament inħalluh f'idej Jaxua biex joħroġna rebbieħin f'dik is-sitwazzjoni. Aħna kull ma rridu huwa persentaġġ wieħed. Dak il-persentaġġ wieħed x'inhu? Dik iż-żerrija żgħira ta' mustarda dik li Jaxua jirreferi għaliha bħala il-kejla id-daqs tal-fini. Jekk inti għandek dik il-fidi żgħira f'Alla, dik il-fidi tista' tikber toħroġ rebbieħ minn dik is-sitwazzjoni għaliex għax inti użajt dak il-persentaġġ, il-wieħed persentaġġ u l-kumplament ħallejt l-Alla imexxik bħalma fil-fatt għamel Gideon. Alla ma jridx li aħna nieħdu kontroll tas-sitwazzjoni, Alla jrid li aħna totalment nafdaw fih. Ma jfissirx li s-sitwazzjoni ma nagħtux każha, ma jfissirx li ma nippruvawx nirranġaw dak li għaddejjin minnu. Imma l-fidi għandha tkun f'Alla u mhux fina. Bħalma għadna kif rajna issa minn ġol Bibja mill-Ktieb tal-Imħalfin, kapitlu 7, eżattament kif għamel Gideon. Ejja nħalluh iwettaqna. X'jiġifieri nħalluh iwettaqna? Inħalluh jimlina jagħmilna sħaħ. Ejjew inħalluh jimlina b'dak li Alla u mhux b'dak li aħna naħsbu li għandna nkunu. U meta nagħmlu hekk aħna għandna garanzija li jekk aħna nafdaw f'Alla, Alla jerħi l-għadu tagħna f'idejna. Jiġifieri noħorġu rebbieħin. Alla kull ma jridna nagħmlu hija illi nafdaw fiha. Għaldaqstant dan huwa il-messaġġ li għandna naħsbu fuq llum kemm qed nafdaw il-Alla. Jekk maħniex nafdaw il-Alla jaħnarsqu qudiemu u nindmu nitolbu maħfra u nibdew ngħixu dik il-ħajja kif suppost. Nemmnu f'Alla, mhux biss li nemmnu f'Alla, imma nemmnu lill-Alla. Nemmnu li dak il-wedit li tagħna għadilna nkun magħkom sal-aħħar nemmnuh.
dik hija l-fidi. Jekk Alla għallinna nkun magħkom sal-aħħar, nemmnu li f'kull ħaġa li ngħaddu minnha hemm Alla. U allura f'kull ħaġa li ngħaddu minnha rridu irresquha quddiem Alla. U Alla joħroġna rebbieħin. Nagħlqu dan il-programm b'talba żgħira bħas-soltu mis-Sir Qaddis Alla tagħna, Kreatur tal-Univers, Sultan tagħna, Alla ta' Iżrael. Mulej niġu qoddiemek u nitolbuk maħfra mulej mill-arroganza tagħna, Mr. Qaddis aħfrilna, kull meta ħsibna li aħna nistgħu nirbħu s-sitwazzjoni mulej. Kull darba li aħna ħsibna li bis-saħħa tagħna irbaħna mulej, kull darba li ħsibna li aħna għandna dak li għandna bis-saħħa tagħna. Aħfrilna Mr. Qaddis meta ma rafniex li dan huwa kollu x-xogħol tiegħek f'ħajjitna Mr. Qaddis. Mulej għallimna biex nserħu fuqek u mhux fl-abilità tagħna għall-protezzjoni mulej. Aħna fik lejk irridu niġru, inti t-torri tagħna mulej, inti s-salvatur tagħna, inti l-fortizza tagħna mulej. Fik niġu u nistkennu. Inti mulej li tilqana mill-għadu tagħna, inti li tiġġieled il-ġlieda tagħna għalina. U aħfrilna mulej kull meta ma rafniex li huwa inti li qed tiġġieled din il-ġlieda f'ħajjitna Mr. Qaddis. Inti biss tista' tibni armata ta' 300 minn 3000 mulej u tintrebaħ il-gwerra xorta. Għallimna nkunu quddiemek bħal dawk 300 li xorbu bħal klieb mulej. Għamilna li narfu li inti tittużana għall-glorja tiegħek Mr. Qaddis. Għaliex meta narfu li ir-rebħija tiegħek u r-rebħa tagħna hija fik, il-glorja intuha kollha lilek mulej. Mr. Qaddis imbierek il-ismek għax naf li fik biss hemm is-salvazzjoni mulej. Permezz tiegħek biss aħna nistgħu niġu salvati. Imbierek il-ismek Mr. Qaddis għal dejjem ta' dejjem. Fisem ibnek Jexua il-Messija, is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek. Amen. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fi programm ieħor għada fisem sħabi ta' Malta Messjanika, insellmilkom.